Il-Korporazzjoni Enemalta qalet lil ġurnal The Times li ħadet id-deċiżjoni li fiċ-ċirkostanzi twaqqaf il-kumpaniji Trafigura u Total milli jitfgħu l-offerti tagħhom għat-tenders taż-żejt. Dawn iż-żewġ kumpaniji huma msemmija fl-iskandlu tal-commissions fix-xiri taż-żejt tal-Enemalta fejn ir-rappreżentant tagħhom f'Malta huwa George Farrugia, il-persuna li ingħatat il-proklama b'deċiżjoni tal-Gabinet. Il-Kumitat tal-Enemalta xiri taż-żejt kien kwotat jgħid li anke kkanċella l-aħħar tenders li ħarġu għall-provvista taż-żejt minkejja li kien hemm diġà kumpaniji li tefgħu l-offerti tagħhom. Madankollu għadu mhux magħruf jekk l-Enemalta jista' twaqqaf l-aħħar kuntratt li ħadet il-kumpanija Trafigura mingħand din il-korporazzjoni għall-provvista taż-żejt. Dan it-tender intrebaħ minn Trafigura xarejn biss ilu għal 8 konsenji żejt għal matul il-perjodu ta' bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena. Sa dan it-tant xahar wara li dan l-iskandlu kien żvelat bil-pubblikazzjoni ta' emails li minnhom joħorġu kif il-kumpanija Trafigura ħallset commissions fuq iż-żejt, għadu mhux magħruf kemm il-kuntratt din il-kumpanija ħadet b'kollox mingħand l-Enemalta. Dan minħabba li l-Enemalta l-ewwel oġġezzjonata t-talba tal-ġurnal The Times biex tipprovdi l-istorja tax-xiri taż-żejt f'dawn l-aħħar 20 sena għax qalet li kienu kummerċjalment sensittivi. Iżda ftit wara kienet qalet li ser tipprovdihom fil-jiem ta' wara. Sal-lum għadu mhux magħruf kemm il-kuntratt tal-Enemalta rebħet il-kumpanija Trafigura, kumpanija li hija implikata f'diversi skandli li jinvolvu politiċi f'numru ta' pajjiżi madwar id-dinja.